Ġamal mifsud ftit tal-jimilu sab mobile li jiswa l-flus fir-ramel tal-bajja fejn jaħdem Golden Bay, seta' żammu u ħadd ma kien jinduna. Imma Ġamal ma ħass li kien sew ġabru taħ lill-imgħallem. Ftit wara sit il-mobile tifel ġabar lura il-mobile tiegħu. Il-ġest ta' Ġamal Libjan li ilu jgħix f'Malta l-14-il sena miż-żewġ Maltija u għandu tifel ta' 4 snin tant kien apprezzat li it-tifel fuq Facebook faħret pubblikament dan l-att. Veru mi trid tagħmel xi ħaġa tagħmilha mill-qalb mhix ħax biex tuggost bniedem xi ħaġa oħra, fimt? Jew ma tagħmel xejn hu. Issa jiġifieri ħadd u mort bid-dar m'hemm ħadd ħajkmandani. Imma ġimgħa qabel għal Ġamal kienet differenti. Grupp ta' studenti żgħażagħ Taljani u Franċiżi fil-maġġoranza tagħhom fis-Sakra bdew jaqbżu fuq waħda mis-Sandex tal-bajja u għamlu ħsara. Ġamal li hu impjegat mal-kumpanija li toffri s-servizz ta' Sandex f'din il-bajja mar waqqafhom imma spiċċa aggreditu majjar minħabba l-kulur tal-ġilda tiegħu. Jodi għajruk. Mħabba affarijiet bla sens, fimt kieku t-torti orrejt neqbel ġifieri ma nista' ngħid xejn. Lakin mhux it-torti. Kienu l-Maltin preżenti fl-istess bajja li qabżu għal Ġamal u għenuh f'dan il-mument diffiċli. Kliem ħafna li mhux iweġġali li weġġali kulħadd in-nisa ma ħadux bi biex dak il-kliem vera għajjel li lakin weġġa ħafna nisa. Matthew Mamo għal Net News.